Bħalissa fit-toroq tal-pajjiżi tal-Vant Nofsani qed jinħass element ta' stennija u ansjetà kbira. Dan kien is-sentiment li stqar Franklin Aquilina, rappreżentant ta' Malta fil-Palestina, f'intervista li kellu fuq il-programm Net Live il-ġimgħa filgħaxija. Huwa sostna li matul is-snin dejjem kien hemm tensjoni fir-reġjun, però bħalissa s-sitwazzjoni hija waħda ansjuża ferm. Aquilina spjega kif wara l-atroċitajiet tal-Ħamas li twettqu fis-7 Ottubru, is-sitwazzjoni gravat u marret allar. Madankollu s-sitwazzjoni ġiet aktar tal-waħx wara l-attakki konsistenti tal-Iżraeljani f'Gaza, b'eluf ta' ċivili issa spiċċaw mejta u oħrajn bla saqaf fuq rashom. Sfortunatament rajna mbagħad li l-Iżrael jattakka bl-aħrax lil Gaza fejn qed naraw iktar minn 41,000 persuna mejta ġo Gaza. Għatem iktar minn 100 Iżraeljan ostaġġ tal-Ħamas ġo Gaza. Jiġifieri wara sena l-affarijiet iggravaw ħafna. Fil-fatt issa s-sitwazzjoni qed tkompli teskala anki bl-involviment tal-Iran. L-Istat Iżlamiku li nhar it-tlieta li għadda spara l fuq minn 200 missila fuq Iżrael, mill-maġġoranza assoluta tagħhom ġew interċettati mill-forzi Iżraeljani. Franklin Aquilina reġgħet li Malta tikkundanna l-attakki Iżraeljani fuq iċ-ċivili, filwaqt li tikkundanna wkoll l-attakki terroristiċi tal-Ħamas li xprunaw l-eskalazzjoni fil-Vant Nofsani. Il-periklu huwa li teskal fi gwerra reġjonali. Jiġifieri meta sakemm forsi qabel kienet lokalizzata, ejja ngħid lokalizzata minkejja l-ħruxija tagħha. Però ġala darba issa daħal l-Iran, qed jidħol l-Iran u jista' jkun anke jekk jidħlu l-arsqat pajjiżi oħra, hemmhekk is-sitwazzjoni tkun iggravat, mhux tal-li eskalat iżda aggravat. U aħna il-Vant Nofsani tinsiex illi huwa ġar tagħna. Jiġifieri aħna fl-interess dejjem illi naħdmu għall-paċi f'dan ir-reġjun. Aquilina għalaq b'appell għal paċi kif ukoll aċċena fuq il-fatt li dak li l-komunità internazzjonali ilha taħdem għalih, ġewwa l-kunċett taż-żewġ stati, jekk is-sitwazzjoni fir-reġjun tkompli tiskala, jista' jkun li jisfaxxa kollox fix-xejn.